Benajsa, fl-inħawi tal-Farkizzana jispikka mhux biss il-pajsaġġ Malti Batta-Liqi iżda wkoll kappella xkejkna li kienet isservi ta' wens spiritwali lil bdiewa li kienu jaħdmu fil-madwar. Din il-kappella li oriġinarjament inbniet fl-1822 kellha terġa' tinbena u tlestiet 150 sena ilu. Giuseppe Xkembri llum għandu 87 sena u ilu jieħu ħsieb din il-kappella għal 70 sena. Jgħidilna l-familja tiegħu wirtet ir-responsabbiltajiet tal-kappella u minn ġenerazzjoni għall-oħra spiċċat għandu. Fost l-oħrajn Giuseppe jiftakar episodju tat-tieni Gwerra Dinjija meta waqgħet bomba viċin il-kappella. Tal-bombi konna fix-xelter aħna. Konna fix-xelter, konna xi 15 roħġa fiha. U ma insilta ma mitħat, għax kieku ġed per-bomba taqtel kulħadd kien bil-blasta. Fil-kappella kien għaddes ukoll Monsinjur Pietru Pawsajdon filwaqt li l-Qaddis Malti San Ġorġ Preka kien jipriedka fiha. Fl-okkażjoni tal-festa tal-Kunċizzjoni saret ukoll quddiesa kkonċelebrata mill-Isqof Emeritus Giuseppe Merċieqa.